L-att il-ġdid tar-riforma tal-kera li skont il-Gvern sar wara riċerka estensiva u konsultazzjoni pubblika jidher li ma jagħmel assolutament xejn biex jindirizza l-diffikultajiet reali li qed jiffaċċjaw diversi persuni f'pajjiżna. Infatti din ir-riforma tidher li ma hi xejn għajr tentattiv tal-Gvern li b'xi mod jistabbilizza suq li beda jħoss l-iskossjaturi. Hekk kif il-kirjiet dejjem jolew issa saru mhux biss problema għal Maltin li qegħdin jew qed ifittxu residenza bil-kiri, imma anke għal barranin li qed iħossu d-daqqa tal-prezzijiet. Din ir-riforma titlob fost l-oħrajn li kull kirja twila kemm twila trid tkun reġistrata mal-awtorità tad-djar u l-sit kif ukoll l-inkwilin irid jagħti avviż ta' ċertu perjodu qabel ma jinħall mill-kuntratt. Madankollu din ir-riforma naqset għal kollox li tindirizza l-problema ta' ħafna li mhux qed ikunu jistgħu jaffordjaw il-kirjiet dejjem jolew u spiċċaw fuq il-lista ta' persuni li qed jistennew housing soċjali. Dan tieħdu r-risposta li tagħna l-Prim Ministru għall mistoqsija ta' Net News dwar kif din ir-riforma se tgħin ittaffi din il-problema fejn hu qal li issa s-sit obbligat jafżal lill-inkwilin xhur qabel ma jolli l-kirja jew jekk ikun se jkeċċi lill-inkwilin tiegħu. Li dak li jkun ħajkun jaf issa mill-inqas 3 xhur qabel li għandu problema jew għandha problema. U din għall-Prim Ministru hija soluzzjoni.